F'dan iż-żmien fejn wieħed ikun għala xi rigal jista' jagħti il-każ li ma jkunx sodisfat bih għal xi raġuni jew oħra. Għal dan il-għanda l-istazzjon stħarreġ mal-Awtorità Maltija għal kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur biex jikseb informazzjoni dwar x'l-aħjar għandu jsir f'tali sitwazzjonijiet. Fil-fatt tkellimna ma' Oded Vella li hija direttura l-Informazzjoni, Edukazzjoni u Riċerka fl-Uffiċċju tal-Affarijiet tal-Konsumatur fih dan l-MCCAA li spjegat l-importanza tal-irċevuta f'tali ċirkostanzi. Issa sakemm min jirċievi rigal għandu l-prova tax-xiri, se jkollok jew l-irċevut oriġinali għax ikun għaddilek ovvjament min ikun tak ir-rigal, però aktar milli jagħtuk l-irċevut oriġinali ħafna drabi jagħtuk gift receipt li bażikament fiha l-informazzjoni kollha minn barra l-prezz dwar dak il-prodott li tkun intiqlajt bħala rigal. Id-data ta' meta nxtara l-prodott, l-isem tal-bejjeħ u t-tip ta' rigal, tip ta' oġġett li wieħed xtara. Ispjegat li min jixtri jew jaqla r-rigali għandu jingħata prodott tajjeb jiġifieri mingħajr difetti li jkun sodisfaċenti u li jagħmel il-funzjonijiet li prodotti simili jagħmlu. Meta oġġetti ma jkunux skont dawn il-kriterji, il-konsumatur għandu dritt għal ċertu rimedji mingħand il-bejjeħ li huma jew li l-oġġett jissewwa mingħajr ħlas jew li jinbidel. Issa jekk l-oġġett ma jkunx jista' jissewwa jew jinbidel, il-konsumatur jkun jista' jitlob imbagħad il-flus lura. F'każ li wieħed ikun qala rigal u l-unika rimedju jkun dak li jingħataw il-flus lura, ir-rifużjoni għandha ssir lura lil min ikun xtara l-prodott. Hawn innotat li jekk wieħed ma jogħġbux ir-rigal m'għandux id-dritt li jmur ibidlu, ma dan ukollu jista' jagħti l-każ li jkun hemm ftehim bejn il-bejħ u x-xerrej qabel il-prodott ikun inxtara biex dan il-prodott ikun jista' jinbidel. F'każ ta' rigali, daw il-kundizzjonijiet tar-ritorn ikunu miktuba fuq il-gift receipt. Għalhekk importanti ħafna li meta nagħtu rigal, naċċertaw li mar-rigal nagħtu il-gift receipt fejn ħajkun hemm miktub id-data sakemm wieħed ikun jista' jibdel u x'jrid jagħmel biex jibdel dak ir-rigal partikolari. Vella notat kif min ikun qala rigal ukoll għandu responsabiltajiet b'mod partikolari li jkun ħaħsib l-oġġett biex dak li jkun eleġibbli għal xi forma ta' rimedju. Ispjegat kif meta jkun hemm xi problema wieħed għandu jikkuntattja lil bejjeħ madankollu meta ma jintlaħaqx ftehim jew inkella wieħed ikun irid jikseb aktar informazzjoni dan għandu jikkuntattja lill-MCCAA. Fejn ma naslux mal-bejjeħ jew anke ma nkunux nafu x'inhuma d-drittijiet legali tagħna, nkunu nixtiequ nkunu nafu x'għandna nagħmlu fis-sitwazzjoni partikolari li nkunu qegħdin fiha, nistgħu nagħmlu kuntatt mal-Uffiċċju tal-Konsumatur, nistgħu nċemplu, nistgħu nibagħtu email, nistgħu nżuru s-sit elettroniku tal-MCCAA jew anke nibagħtu messaġġ fuq il-paġna soċjali tal-MCCAA u nistaqsu dwar id-drittijiet tagħna u hemmhekk aħna ħaniggwidaw lill-konsumaturi x'għandhom jagħmlu fil-każ partikolari tagħhom u kif għandhom jipproċedu biex jieħdu soluzzjoni skont il-liġi.